kull filodu blola l-sin Lejla li zikaj għalixin tal-ħajja ssir fik is-seta fik il-ħnina jintfa' wara kull ġid. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla laqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Disa illum se nofruha għal l-irwieħ ta' Bernarda u Joseph Gafa. Ħuti ewnar fuħtijiet nofruha għal l-irwieħ ta' Kelinu u Ġorġa Zammit. Ħuti ewnar fuħtijiet biex nitħejjew tajjeb għan iċċelebraw daw il-mister għad-disa. Naħseb ħafna minnkom diġa jafu li dal-għodu kmini għadda l-ħajja ta' dejjem Dun Pawl Cardona ex-Arċipriet ta' San Ġorġ, niftakru fih f'dejn il-Quddisa, u familja ta' tifla ta' 6 snin minn New York idbunna biex nitolbu għalija tifla għallunna biex nsemmuha jisim Olivia Vasilikos li għandha bżonn ħafna talb tagħna minħabba l-mart li għaddejjem minnu. Niftakru dejjem fil-morda kollha, speċjalment fl-emigranti tagħna fil-pajjiżi tal-Kanada, l-Amerika, l-Ingilterra u mod speċjali l-Awstralja, insellmu lid-devoti tal-Madonna ta' Pinu ġewwa Bakkus Marsh. Ħuti ewnar fuħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħan iċċelebraw daw il-misteri għad-disa. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaffrinna rnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem nitolbu. Illum se nagħmlu l-Quddisa tal-Madonna taħt it-titlu Om u Għalliema Spiritwali nitolbu. Tkun tajnuna għalina mulej l-interċessjoni kollha qima tal-Verġini Glorjuża Marija biex imqawwijin mill-għajnuna tagħha naslu għand dak li hu l-muntanja vera tagħna Ġesu Kristu li hu Alla miek jgħix wisalta flimkien mal-Ispiritu u s-Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għali mit-tieni ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Korintin, ħuti, jindannejt min jiżra ftit jaħsad ftit u min jiżra ħafna jaħsad ħafna. Kull wieħed għandu jagħti skont ma jidirlu hu min rajh, mhix fuq il-qalb jew bil-fors, għax Alla jħobb lil min jagħti bil-ferħ. Alla mbagħad għandu l-ħila jfawwarkom kull xorta ta' barka, hekk li dejjem u f'kolkox ikolkom kull ma hu biżżejjed għalikom u jibqalkom ukoll għal kull opra tajba. Bħalma hu miktub huwa qassam bil-kotra u tal il-fqar. Il-ġustizzja tiegħu tibqa' dejjem. Dak li lil min jiżra jagħtih iż-żerrija u l-ħobb sal-ikel jagħti wkoll u jkattar iż-żerrija lilkom ukoll u jżid il-frott tal-ġustizzja tagħkom u intom tistanu b'kull ġid ħalli turu kull xorta ta' ġenerożità li bija permezz tagħna jitlaq innu tarat il-ħajr quddiem Alla. Il-kelma tal-mulej. Salmi responsorjali ngħidu flimkien ħin il-bniedem li jibża mill-mulej. Ħin il-bniedem li jibża mill-mulej li jitaxxaq ħafna bil-kmandamenti tiegħu. Setan fuq l-art ikun nislu, nisel it-tajbin ikun imbierek flimkien. Ġitu għana jkunu f'daru għal dejjem tibqa' l-ġustizzja tiegħu. Dawl fid-dlam mifeċċa tajbin, twajjeb u ħanin il-bniedem sewwa. Iqassam u jagħti lil-foqra għal dejjem tibqa' l-ġustizzja tiegħu, rasu merfuwa bil-ġieħ. Inqumu bil-wifqa
هاليلويا هاليلويا هاليلويا. jekk xi ħadd iħobbni ħares kelmti jgħid il-mulej u missieru jħobbu u aħna niġu għandu. Halleluja, halleluja, halleluja. Missierek li jara dak li hu fil-moħħ birodlok u il-mulej magħkom qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: qisu li l-emejl tajjeb tagħkom ma tagħmluhx għal wiċċ in-nies biex tidhru qudiemhom għax inkella ma jkollkomx ħlas mingħand missierkom li hu fis-smawiet. Mela meta tagħmel karità tmurx iddoqq it-trombi quddiemek kif jagħmlu dawk ta' wieġeb ieħor fis-sinagogi u fit-triqat biex in-nies tfaħħarhom. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ġaħaduh. Iżda int meta tagħmel karità idek ix-xellugija m'għandix tkun taf x'inhi tagħmel il-leminija biex hekk il-karità tiegħek issir fil-moħħbi u missierek illi jara dak li hu moħħbi irodlok hu. U meta titolbu tkunux bħal dawk ta' wieġeb ieħor għax dawn iħobbu joqogħdu jitolbu bil-wieqfa fis-sinagogi u f'salib it-toroq biex jidhru quddiem in-nies. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ġaħaduh. Iżda int meta titlob, idħol fil-kamra tiegħek ta' ġewwa, agħlaq il-bieb warajk u itlob lil missierek li hu fil-moħħbi u missierek illi jara dak li hu fil-moħħbi irodlok hu. Meta issumu tqarsu x'wiċċkom bħalma jagħmlu dawk ta' wieġeb ieħor għax dawn ikerħu wiċċhom biex quddiem in-nies jidhru li huma sajmin. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ġaħaduh. Iżda int meta tkun sajjem idlek xarek waħsel wiċċek biex mhux quddiem in-nies tidher li tkun sajjem imma quddiem missierek li hu fil-moħħbi u missierek li jara dak li hu fil-moħħbi irodlok hu. Il-kelma tal-mulej. Ninsabu lejliet iċ-ċelebrazzjoni tas-sejħa li l-Madonna hawnhekk fit-22 ta' Ġunju tal-1883 fl-10 ta' filgħodu għamlet lit-twajba Karmela Grima u filwaqt li nidħlu diġà fl-ispirtu ta' din il-manifestazzjoni tal-Madonna fil-gżira tagħna jew fil-gżejjer tagħna, aħna nitolbuha tina ftit dawl ħalli narfu kif inħobbu lil bina Ġesu kif ħabbitu hi. U l-liturġija tenna bit-tifsir tal-missjoni ta' Marija. Qegħdin nagħmlu l-quddiesa ta' Marija taħt it-titlu Om u għalliema spiritwali u fil-prefazzju fid-daħla talba Ewkaristika nsibu dan il-kliem sabiħ. Għal-Madonna imsieħba sewwa fil-misteru ta' Kristu ma tieqaf qatt nissel u li tal-Knisja u tħeġġiġhom bl-imħabba tagħha u tiġbidhom bl-eżempju tagħha ħajfittxu l-imħabba perfetta. Għaliex xbija ta' ħajja evanġelika illi bija aħna nintebħu fit-talb tagħna u nitgħallmu minnha kif inħobbuk fuq kollox skont il-fehma tagħha u nikkontemplaw bla qiegħda il-verb tiegħek skont l-ispirtu tagħha u b'qalb bħal tagħha naqdu lil ħutna. Kemm huma sbieħ. Tajjeb li nerġgħu narawhom u nidħlu ftit fil-fond ta' din it-talba tant sabiħa hija kunċiża, hija sintetika, imma tgħidilna ħafna pariri sbieħ. Hija għalliema u om spiritwali tagħna. Il-Verġni Marija mhix qiegħda biex tirċievi t-tifħir tagħna, tajjeb li nfaħruha u tajjeb li nitolbuha u tajjeb meta niċċelebraw il-festi kbar tagħha speċjalment fil-parroċċi tagħha, inċaxpula u nimxu warajja u nfaħruha l-emejjel kbar tagħha. Imma aħna l-insara nistgħu nieħdu ħafna ġid kif nagħmlu meta niġu hawn jekk nimitaw xi virtu bil-qawwa li ttina fil-fatt vers min li jgħid il-prefazzju tħeġġiġhom
tħeġġiġhom lill-uliet tal-Knisja bl-imħabba tagħha u tiġbidhom bl-eżempju tagħha għalfejn għal ma skop biex ifittxu l-imħabba perfetta. Aħna meta bniedem iħobbok għal xejn b'xejn, kif kienet tħobbna omna meta kienet għadha magħna u forsi għal xi ħud għadha magħhom, kif tħobbok ommok, kif iħobbok għal xejn b'xejn, ma jistennew xejn minn għajrek, naturalment jieħdu pjaċir jekk jaċċettaw il-gratitudni tiegħek, jekk tagħtihom il-gratitudni tiegħek, tagħtihom l-imħabba. Imma l-imħabba gratuita ta' bxejn, dik hija xi ħaġa ta' min jgħix l-imħabba perfetta. U aħna nixtiequ kieku illi nikbru f'din l-imħabba lejn il-mulej, illi jinħobbuh biex impattulu ftej tal-imħabba li tagħna l-eżistenza, tagħna tant providenza, mexxina l-qudiem, min għandu l-familja mexxeħ fil-familja, min għandu n-nepotijiet, mexxa n-nepotijiet. Hemm lista twila ta' raddilħa li nistgħu nagħmlu. U l-Verġin Marija tina ftejt minn dik l-imħabba perfetta li hemm ġo qalbek għal ibnek Ġesu u nissila fil-qalb tagħna. U jkompli l-liturġija tal-Knisja tgħidilna dan tista' tagħmlu il-Madonna xi xbija ta' ħajja evanġelika. U minn din il-ħajja evanġelika joħorġu 3 suġġerimenti li nistgħu napplikaw fil-mixja tagħna spiritwali. Waħda li bija aħna nintebħu fit-talb tagħna din il-ħajja evanġelika biex nitalmu minna mill-Madonna kif inħobbuk skont il-fehma tagħha. It-tieni nikkontemplaw, jiġifieri nimmeditaw bla qiegħda il-verb tiegħek skont l-ispirtu tagħha u b'qalb bħal tagħha naqdu lil ħutna mena talb għandna it-tagħlim kif inħobbuk u t-tielet il-qadej ta' ħutna. It-talb illum il-Vanġelu kombinazzjoni jitħadded dwar it-talb ukoll. Waħda mill-momenti li jgħid tal-mixja spiritwali hija t-talb. Jgħidlek meta titolbu tkunux bħal dawk ta' wiċċ bieħor li jitolbu għal wiċċ in-nies. Imma is-suġġeriment hu illi meta titlob idħol fil-kamra tiegħek ta' ġewwa. Għala il-bib warajk u itlob lil missierek li hu fil-moħbi u missierek li jara dak li hu fil-moħbi irodloku. Kundizzjoni għat-talb hija s-silenzju interjuri tal-qalb. Inti tista' tkun f'qalb folla li tajja tutwerza imma ġo qalbek għandek is-silenzju. U hemmhekk tista' tkellem lil mulej Alla. Kif kienet il-Verġin Marija. Ejn nitolbu waħda minn dal-grazzi l-Madonna biex lilna tina l-grazzi li npoġġu lil qalb tagħna fis-silenzju ħalli permezz tal-qawwa tal-Ispirtu nkunu nisemgħu lil Alla jkellimna u aħna weġbuh fit-talb. It-tieni minna mill-Verġin Marija nitgħallmu kif nikkontemplaw bla qiegħda illi noqogħdu ntellgħu fil-moħħ u l-qalb tagħna li ġubijiet kollha li l-mulej jagħmel magħna, li l-mulej jagħmel mal-Knisja tiegħu, li l-mulej fil-każ tal-manifestazzjoni tal-Madonna hawnhekk das-santwarju għamel ma' għawdex tagħna, ma' Malta tagħna, meta lill-Verġin Marija permettilha tiġi hawn u tkellem waħda minn ħutna u twassal messaġġ ta' tama u taħnina. Aħna rridu noqogħdu naħsbu nikkontemplaw fuq l-ġubijiet kollha tiegħu. U t-tielet illi meta naraw kemm għamel magħna l-mulej u kemm tagħna għana ma ngħidx issa dan kollu għalija. Dan nibża għalih, dal-ġid kollu spiritwali u materjali u kull forma ta' ġid ieħor li għandi dan kollu għalija. Żball għax dak li jagħti l-mulej u biex naqsmuh mal-oħrajn. It-twajba Qaddisa ta' Kalkutta Mother Teresa tgħid m'hemm xejn żejjed li għandek iżommu għalik. Dak iż-żejjed il-mulej jagħtihulek biex taqsmu mal-oħrajn mena il-ħin żejjed, il-materjal żejjed, dak kollu l-oġġetti żejda li għandna. It-talb tagħna mhux biss għalina imma l-oħrajn. Ejjew nitgħallmu mill-Verġin Marija biex lilna tina il-grazzja biex inħobbu lil Ġesu kif ħabbitu hekk tassew tkun u għalliema spiritwali tagħna. Kun infaħħar Ġesu Kristu. Miġburin madwar l-artal tal-mulej ejjew issa nresqu it-talbiet tagħna. L-ewwel talba
namluwa għal-ħuna Dun Pawl ħuna fis-saċerdozju, bniedem ta' spiritualità kbira u bniedem ta' pastorali, għamel madwar 9 snin arċipriet tal-parroċċa ta' San Giorgio, bniedem illi kien dedikat għall-adorazzjoni għal-qrar għal-pariri spirituali. Nitolbu lil Mulej biex illum jilqgħu fih danu u jagħtih il-premju illi ħadem għalih u tant stinka biex oħrajn jaħdmu għalih. Nitolbu, ismana, nitolbu għal-familja ta' din it-tifla u għat-tifla stess li qed nitolbu għalija minn New York biex il-Mulej jieqaf magħhom u jagħtihom il-faraġ u jagħtihom it-tama tal-fejqan li għandha bżonn. Nitolbu għall-emigranti kollha tagħna, speċjalment għal dawk illi fl-Awstralja ġewwa Bacchus Marsh isegwu dawn l-erbat tal-Madonna biex minn dawn il-ħsibijiet li qegħdin nagħmlu fuq il-Verġni Marija aħna nitalmu f'liema triqat iridu nimxu biex niltaqgħu mal-Mulej Ġesu u nitalmu l-għamliet ta' mħabba illi nistgħu nofrulu mill-qalb tagħna. Nitolbu għalina l-koll devoti tal-Madonna biex meta niġu hawn il-Verġini Marija titfanna fil-qalb tagħna sinjali ta' tama, sinjali ta' faraġ u sinjali ta' kif se nimxu l-qudiem fil-ħajja spiritwali tagħna. Nitolbu għall-morda kollha fl-isptarijiet, għall-anzjani tagħna fid-djar tagħhom, għal dawk li għaddejjin minn kull xorta ta' mart jew ta' ejja, għal dawk il-persuni li niltaqgħu magħhom meta ngħidulhom illi se nżuru dan is-santwarju jitolbuna niftakru fihom. Ejjew impoġġu lil dawn il-persuni u persuni eżies għalina fil-qalb tal-Verġni Marija billi fis-silenzju aħna nikkontemplaw dawk il-wiċċ ta' ħniena u dawk l-għajnejn li lilna jtuna tant faraġġ. Flimkien Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs fuq tal-art u xogħol il-ġmiel illi minnu nsir għalina l-ħobs Itolbuhom tiegħi biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom kun jogħġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. B'daw l-offerti li ġibnilek bil-ferħ kollu ta' qalbna qaddes Mulej il-qaddejja tiegħek li l-Verġni mqazza tgħallem bl-eżempju tagħha u żżomm taħt il-ħarsien tagħha biex huma jħarsu skont ir-rieda tiegħek il-wedit tagħhom tal-Magħmudija qalb sinċira jaqdu lilek u lil ħuthom bi Kristu Sidna. Il-Mulej magħkom, nerfgħu qlubna il fuq, niżu ħaj lil Mulej Alla tagħna sewwa u xieraq tas-sew, Mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem illi tista' kollox, tajjeb u taġej tas-salvazzjoni tagħna illi dejjem u kull imkien irroddulek ħaj u nfaħruk u nberkuk u nxandru il-kobor tiegħek fit-tifkira ta' Marija den Verġni
msieħba sewwa fil-misteru ta' Kristu, ma tieqaf qatt nis-selluli tal-Knisja u tħeġġiġhom bl-imħabba tagħha u tiġbidhom bl-eżempju tagħha ħajfittxu l-imħabba perfetta. Għaliex hija ġbija ta' ħajja evanġelika li bija aħna nintebħu fit-talb tagħna u nitalmu minna kif inħobbuk fuq kollox skont il-fehma tagħha. Nikkontemplaw bla qiegħda l-verb tiegħek skont l-ispirtu tagħha u b'qalb bħal tagħha naqdu lil ħutna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u ferg kbejrin faħruk u intennu lek. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċit mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ola tas-smewiet. Għaddejs tassew int mulej, int lajn ta' kull qdusija qaddes, għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, illi meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħajl ħobs raddi l-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa il-kalċi reġa' raddi l-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dunubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi jinħabru bil-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistellnewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana għaw quddiemek biex naqduk. Mitċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu s-Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf li mħabba flimkien mal-Papa Franġisku l-isqof tagħna Anton il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Kelinu Ġorġa Żammit illi joġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtaw għal ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna, mod partikolari f'ħuna Dun Pawl Cardona illi raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha tagħna. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina il-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini jimqazzhom Malla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, mal-Apostli, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ew irroddu ħaj lill-missier tagħna tas-sema illi ma jeda qatt, ma jieqaf qatt, itina opportunitajiet biex nitħabbu miegħu u mal-oħrajn. Jekk nidħlu fil-fond tal-imħabba tiegħu nindunaw kemm aħna mbedejn mill-imħabba perfetta lejn il-proxmu tagħna. Għax il-proxmu mhux biżżejjed ma tobodux jew tgħaddi meħdej, imma trid tħobbu billi tidħol
fil-vulnerabilità tiegħu, fid-djufija tiegħu u tgħinu jintrefa' minna. Allura dak kollu li għandna, dak li l-mulejja tina għandna nfittxu li naqsmuh ħalli lill-proxmu tagħna neħilsuh mid-djufija tiegħu bil-qalb. Missierna illi inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għafrinna dunubietna bħalma nafru lil min hu ħati għalina u la daħannix fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna x'inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew nittamaw lena u l-imiġġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi la tħares lejn dnubiet, niżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-simulaqda li inti trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Bil-qalb għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja. Mulej Ġesu Kristu. Danu il-ħaruf tal-Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħen jindaw l-huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej.
O Marija, wis grazzjuża, inti l-om li żjed glorjuża, inti l-bint, inti l-arusa tal-imqazza Trinità. Mela lilek, o Marija, aħna nagħtu kull foħrija sabiex miegħek imennija ingawduk fl-eternità. Nitolbu. Issa li tqarbilna bil-ġisem u d-dem għażiż ta' ibnek, il-grazzja ta' mħabtek taqadna fl-imkien u tatina li nkunu tassew nixbħu lil-Verġni mqazza Marija fil-virtujiet tagħha bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Infakkarkom fil-programm ta' għada issa il-lejla fis-6:30 hawn qudiesa li hija għalija mistednin ir-reliġjużi kollha flimkien mal-isqof. Imbagħad għada filgħod il-lejla bejn it-8 u l-10 ta' bil-lejl. Ħanatikom biċċa xogħol. Aħna il-festa tal-Madonna ta' Pinu nsejħula il-festa tas-sejħa. Dak li ġara 140 sena għadu jiġri llum. Il-Madonna għadu s-sejħilna. U s-sejjaħ permezz tagħkom. U għalhekk inħeġġiġkom biex illum tagħmlu stedina speċjali u tistiednu liż-żgħażagħ biex jiġu u jgħaddu imqar 10 minuti adorazzjoni fiskiet f'dan is-santwarju. Din se tkun adorazzjoni speċjali adattata għaż-żgħażagħ bil-kant bejn it-8 u l-10 ta' bil-lejl. Ħeġġuhom liż-żgħażagħ tagħkom. Ejdulhom jiġu nqar 10 minuti. Diġà qegħdin inħejju kollox biex il-lejla ikollhom esperjenza sabiħa u iduqu il-paċi ta' Omna Marija. Imbagħad għada il-quddies ikun hekk filgħodu fis-6, fis-7:30 u fil-11. Fid-9 ta' filgħodu ikun hawn il-pontifikal immexxi mill-isqof u fit-tmiemu, jiġifieri għall-ħabta tal-10, tingħat ukoll is-supplika lill-Madonna ta' Pinu. Imbagħad fil-għaxija ikun hawn quddiesa fis-6 jkun hawn l-għasar bil-quddiesa immexxi mill-kapitlu tal-Arb u fis-7:30 pontifikal ieħor mill-isqof George Frendo. Il-Knisja imbagħad tagħlaq bħall-erbgħat bħal-lejla fl-10 ta' bil-lejl. Tlieta Vamarijiet lill-Madonna ta' Pinu għall-familji kollha tagħna u skont dawn l-intenzjonijiet li għamilna llum fil-quddiesa u skont l-intenzjonijiet li ġorru intom ukoll f'qalbkom għall-persuni eżistana. Sliema għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, mberka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, mberka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, mberka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu itlob għalina.